Tlestit l-ewwel fażi tar-restaw taż-żewġ palazzi li ser jospitaw l-arkivju notarili fil-Belt. Il-palazzi jinsabu fit-Triq San Pawl kantuniera ma' Triq San Kristofru u bħalissa għaddej restawr estensiv b'nefqa ta' 5 miljun euro. Sissa diġà tlesta rrestaw fuq il-faċċati taż-żewġ binjiet biex fil-jiem li ġejjin jibdew ix-xogħlijiet fuq ġewwa. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia qalu li dan il-proġett qed isir minn fondi Ewropej u mistenni jkun lest sas-sena d-dieħla. L-arkivji notarili jiġbru fihom ma' 17,000 dokument u manuskritti ta' valur bla qis li jmorru lura għas-seklu 15. In-notar prinċipali tal-Gvern Dr. Keith German spjega l-importanza li dawn id-dokumenti jiġu konservati għax jirrakkontaw l-istorja ta' pajjiżna. Innota li f'dawn l-aħħar 6 snin qajmet kuxjenza kbira biex isir investiment f'dan il-qasam. Li tippreservhom mhuwiex biżżejjed għaliex sentendi jridu jinżammu f'kondizzjonijiet tajbin u dan il-proġett qed jindirizza din il-problema. Fil-fatt dan il-proġett qed jagħmel riabilitazzjoni tal-żewġ binjiet li għandna hawnhekk u allura se jsiru xogħlijiet strutturali li anke jitlu f'aspetti oħra, pereżempju il-kondizzjonijiet ta' kif jinżammu l-atmosfera. Fl-istess konferenza l-perit tal-proġett Jean Flendo spjegat kif iż-żewġ binjiet tas-seklu 18 ser jitlifdu flimkien biex joħolqu ċentru wieħed kemm storiku u anke xjentifiku. Diversi kmamar fosthom laboratorju għall konservazzjoni tal-karta, sistema ġdida ta' xkaffar professjonali għall-arkivji stess, ċentru għal-viżitaturi u mużew biex jattiraw iktar riċerkaturi lejn kemm Maltin u kemm ukoll minn barra. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li dan hu parti minn nisġa ta' identità Ewropea dan għax il-wirt Malti u wieħed Ewropew. Il-Ministru Owen Bonnici tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett għax qal li mill-arkivju notarili ħarġu dokumenti oħra importanti fosthom il-kantilena ta' Pietru Kaxxaru. Żaru wkoll ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis u s-Segretarju Parlamentari għas-Sosten tal-Belt Valletta Deo De Battista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.